Fis-sessjoni plenarja l-Parlament Ewropew ivvota differenti mill-Kumitat tiegħu dwar il-kontroll tal-budget biex fit-tieni test minn tlieta n-nomina tal-Leo Brincat tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri ma kisbitx l-appoġġ tal-maġġoranza tal-membri parlamentari Ewropej. Iżda konfortat mill-vot favur tal-Kumitat tal-Kontroll tal-Budget, issa Leo Brincat se jkun qed imur għall-approvazzjoni tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Kunsill li għandu deċiżjoni finali dwar min ipoġġi fil-Qorti Ewropea tal-Awdituri. Fl-aħħar xhur kien hemm iktar minn nominat wieħed li m'għaddix mill-plenarja u saħansitra mill-Kumitat, però xorta kiseb l-approvazzjoni tal-Kunsill. Intant kien ilu jidher għal diversi jiem li l-vot fis-sessjoni plenarja kien se jkun wieħed diffiċli. Dan b'mod partikolari wara li l-akbar grupp dak li fihem il-membri tal-Parlament Ewropew tal-Partit Nazzjonalista iddeċida li jivvota kontra Brincat. Deċiżjoni meħuda bis-sem tal-membri tal-Parlament Ewropew Maltin fisem il-Partit Nazzjonalista u xi ħaġa li ħagost biha Simon Busuttil. Gost ħafna nisma' kif waslit li l-aħbar illi għada il-Partit Popolari Ewropew illi aħna membri tiegħu ser jivvota kontra in-nies illi jiddefendu lil Konrad Mizzi. Ma tistax tagħmel mod ieħor għax tkun vera bla prinċipji. Minn 668 membru parlamentari Ewropew, 229 ivvotaw favur, 381 ivvotaw kontra fil-waqt li kien hemm 58 astensjoni. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu Brincat enfasizza li fl-ebda ħin ma ntefax idher ikraħ fuq l-integrità, il-kompetenza u l-ħiliet tiegħu. Għalhekk sostna jsir ikun taħares il-qudiem biex jara xi jkun l-eżitu tal-approvazzjoni tal-Kunsill Ewropew. Hemm ikunu l-gvernijiet li ddeċiedu. Fil-fatt, il-Gvern Malti qal li ħares il-qoddim sabiex jara l-eżitu ta' nomina tal-Leo Brincat mill-Kunsill tal-Unjoni Ewropea fejn dan dejjem ikun it-tielet test u dak deċiżiv għal persuna li tkun nominata għat-tali kariga. Fis-stqarrija l-Gvern Malti żied li hija tassew ħasra li lanqas ir-rappreżentanti Maltin kollha kemm huma ma appoġġjaw in-nomina ta' Malta u dan għal ta' parsi gwadan purament politiku partiġan ta' rappreżentanti tal-oppożizzjoni fil-Parlament Ewropew. Dan ikompli jikkonferma li għandna oppożizzjoni li hija aktar moħħa fil-lob politiku milli li tħares l-interessi ta' pajjiżna, sostna il-Gvern.